In-nies qrib il-lider laburista Robert Abela bħal Jean-Claude Mikallef qed jagħmlu minn kollox biex dawk qrib l-ex leader Joseph Muscat jintesew u jitwarbu għal kollox. F'Birkirkara, fit-tmien attività politika fil-kampanja elettorali, il-klikka ta' Robert Abela taw importanza qawwija lil Jean-Claude Mikallef li minnaħa tiegħu għażel li attakka lill-antiki fil-Labor billi appella lill-laburisti preżenti fostajjat ta' Viva Labor biex jażlu lil min ma weġġaħħomx. F'botta diretta u ċara lejn Edward Zammit Lewis li f'ċezz mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia sejjaħ lil partitari laburisti bħala ġaħan. Jekk kien hemm min weġġek, jekk kien hemm min ċaħdek minn xi drittijiet, tiċċaħħaġ int mid-dritt tal-vot tiegħek illi jiġi kull 5 snin. Għandna kandidatura formidabbli, kun int illi tagħżel in-nies illi tħoss li huma vuċi soda lik. Minar manduna l-istess deputat viċin tal-lider spiċċa jammetti li fl-aħħar snin ta' gvern laburista saru l-akbar ammonti possibbli ta' konvenji minar ma realizza li l-lider tiegħu Robert Abela kien wieħed minn dawk li issa sar magħruf li daħħal f'butu 45,000 euro minn wieħed minn dawn id-deals li sar ma' allegat kriminal bħal Christian Borch. Bla dubju ta' xejn l-akbar ammont ta' konvenji rreġistrati f'pajjiżna. Minnaħa tagħha l-kandidat laburista Abigail Camilleri ħadet li Labor ta' Robert Abela lura fil-passat. Is-soldati tal-azzar li dejjem kienu hemm u għadhom hemm. Fil-waqt li Anthony Agius De Celis għalli Robert Abela għajimlu ġismu xewk kull darba li jitkellem. Taffaxxinani, Prim Ministru, inħoss goose flesh. Minnaħa tiegħu il-lider laburista kompla jirrepeti wedjiet irriċiklati jew li kopja mill-Partit Nazzjonalista fosthom il-garanzija ta' tfal li gvern ġdid nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech lesti saħħa grazzi għall-għajnuna mill-Unjoni Ewropea kif ukoll iż-żieda fiċ-Children's Allowance li jibiss in-nofs ta' dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Sa dan it-tant, wara aktar minn ġimgħa mill-bidu tal-kampanja, Robert Abela baqa' fil-muta dwar meta se jippreżenta l-manifest elettorali tal-partit tiegħu u allura meta l-poplu se jkun jaf verament kif il-Labor se jkun qed jara l-pajjiż u l-poplu tiegħu jimxu il-qudiem.